In-nofsinhar ta' Malta jixraqlu aħjar. B'dan il-ħsieb il-Gvern mexxa l-proċess tal-investiment fl-Università Amerikana. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-edukazzjoni u s-saħħa huma żewġ oqsma li l-Gvern identifika bħala strateġikament importanti għal pajjiżna biex l-ekonomija Maltija tibqa' tissaħħaħ. Oqsma li b'investimenti fosthom ta' Barts Fawdex u f'San Luqa u l-Università Amerikana ilaħqu kważi l-500 miljun euro. Il-Prim Ministru innota kif sfortunatament żoni f'pajjiżna huma iktar batuti minn oħrajn. Għaldaqstant bi proġetti bħal tal-Università Amerikana huwa maħsub li tonqos id-differenza fil-livell tgħixin li teżisti u jiżdiedu l-opportunitajiet ta' xogħol. B'hekk il-Gvern ħadem biex b'sens komun jinsab kompromess ta' soluzzjoni ġusta u riżultat aħjar minn kif inbeda l-proġett. Li żgur ma kienet qatt fuq l-aġenda tagħna illi niġu f'sitwazzjoni li ma nagħmlu xejn għan-naħa t'isfel tal-pajjiż. Li ma tagħmel xejn mhijiex fuq l-aġenda ta' dan il-Gvern. Dan il-Gvern mhux ħajħalli lilu nnifsu jiġi f'sitwazzjoni fejn ma jieħux deċiżjonijiet biex ma jiġix ikkritikat. Il-Prim Ministru jemmen li l-proġett li kkunsidrah bħala rebħa doppja n-nofsinhar tal-pajjiż se jfisser li ż-żoni ta' Marsa Skala u Bormla jieħdu dak li ħaqhom. Huwa proġett ta' aspirazzjoni illi ħajkun biex ngħidu hekk mhux iż-żejjed li waqa' minn fuq il-mejda, imma ħajkun is-centerpiece, ix-showpiece ta' investiment ġdid sostenibbli f'pajjiżna illi ħajinżel mhux biss fis-South, mhux biss f'Witilajn, immissa ħajinżel ukoll fil-qalba tal-kottonera ġewwa Bormla. Innota kif il-Gvern seta' baqa' għaddej bil-proġett kif kien maħsub fil-bidu, imma għal kuntrarju ta' gvernijiet preċedenti waqaf u sema' dak li kellhom xi jgħidu n-nies biex intlaħaq l-aħjar kompromess. Nemmen imma li kull min huwa ta' rida tajba japprezza llum l-isforz kbir illi sar sabiex ikonna verament soluzzjoni li tkun waħda ġusta, rebħa doppja għas-South u riżultat aħjar mill-idea oriġinali.